Id-daqq ħelu tal-Qniepen se jkun parti mill-Festival taċ-Ċeramika fil-Bajja ta' Xlendi nhar is-Sibt li ġej. Mis-7 ta' filgħaxija l qudiem numru ta' artisti li jaħdmu ċ-ċeramika se jkunu qegħdin jikkreaw oġġetti artistiċi għall-pubbliku. Wara s-suċċess li nkiseb is-sena l-oħra, il-Festival taċ-Ċeramika qed jerġa' jiġi organizzat minn Joan Haber flimkien mal-Uffiċċju Kulturali ta' Għawdex u l-Kunsill Lokali tal-Munxar, fejn ħadmet b'entużjażmu kbir biex il-festival ikompli jikber. Għandna wieħed mill-aqwa throwers jekk mhux l-aqwa thrower li għandna Malta li ħajkun jesponi ruħu fl-istess ħin min irid jipprova u lest li għall-ewwel darba jista' jtihom prova fuq il-wil. Jiġifieri ħajkun hemm gost, ixlendi hemm ħafna ristoranti, jiġifieri hemm ħafna fejn wieħed jista' jiekol u jieħu pjaċir bil-mużika, arti u kreattività. Sem Ċavola ilu mindu kellu kważi 4 snin jitgħallem jaħdem iċ-ċeramika u se jkun wieħed mill-parteċipanti tal-festival. Huwa tella x-xogħol tiegħu bi skop li nġabru flus għal Puttino Cares. Normalment jiena ma nħobbx nuża il-white clay, ma dan għax swan u rritu għax il-white clay jħorġ iktar il-kolur u għatan għamlu bil-white clay u għax il-differenza u wieħed joħroġ il-kolur ma id-disadvantage tiegħu li ħafna itqal biex taħdimha. U nipprova mbagħad wara ftit ġibt il-bejs mingħajr ir-rix. U mbagħad ippruvajt nagħmel ir-ras u ġejt isa ta' papra. Ix-xogħol taċ-ċeramika inħafna lil David Bezzina li għandu diżabilità intellettwali u permezz ta' din l-arti offrit l-opportunità ta' inklużjoni u komunikazzjoni ma' studenti oħra taċ-ċeramika għal dawn l-aħħar 10 snin. L-oġġetti taċ-ċeramika ta' David ukoll ħajjejnu f'attività filantropika li hija parti mill-Festival taċ-Ċeramika f'Għawdex.